Jien qed jgħin li fis-sajt tal-akwarjummalta.com għal dal-aħħar sena u nofs bażik nimmendu fetħet il-forum u dal-aħħar mort forum li sar il-Hilton u smajt il-wieħed mill-membri kbar il-Ruben jitkellem fuq il-cherry shrimp u crustaceans u affarijietek u kien issuġġerilna li nibdew bħala tank il-cherry shrimp u fil-fatt jien ikkamilt u bdejt bihom u f'temp ta' ftit ġimgħat vera faqsuli u ħadu ħafna bħala gambli. Qed jien qed nara li l-gambli ċeris li għandek huma ishom ħomor ħafna. Dik hija xi strain partikolari taħseb? Nassum li l-ewwel baxx li xtrajt għax dak jiena hemm ġiex beċis li xtrajt. Wieħed insertaw ħomor ħafna l-ewwel wieħed u t-tieni wieħed ħarira inqas bħala kulur. Bħala size ta' akwarium daw, fiex qed iżommhom bħala size? It-tank huwa ma tantx huwa kbir, naħseb li huwa tajjeb bħala size għalihom peress li mhuwiex oġġett ħaj daqshekk kbir xi madwar 30 litru. U bħala ikel, bħalissa qegħdin naraw cherry shrimps jieklu kollha fil-qiegħ. Kulkemm titmagħhom il-cherries tiegħek? Eżatt, bħala ċeris ma tantx intihom kwantità ta' ikel u ħaġa ħabba ħmiġ ta' ilma u ħabba biex jiklu kollu xu hekk daqqa fit-tħin. Intihom ġiex pellets fil-għodu u tnej flaxija u naħseb li jidru kuntenti jiena bħala mont ta' ikel. Ħafna. U grevi li qed naraħ li wes wet isu qed jispikka ħafna naħseb ikka post tagħmilte. Provajt noħroq kontrast kollox bej skur użajt il-kwarz iswed. U naqgrev il-kbir biex ikun hemm kontrast bejn iswed u aħmar anke bħala background u pjanti u żgħid kuluri naqa dark. Tajjeb ħafna. Qed tuża wkoll l-element leaf ukoll fil-qiegħ, taħseb li tagħmel effett il-gambli jiraw fuqha meta ma tkunx qed titma'? Fil-fatt naħseb li għamlet effett kbir anke meta kien hemm meta bdew jagħmlu ħafna bajt il-gambli għax Mimmindu tfajt lila u ġi kulur ħanaqa kulur skur, bdew ikolli ħafna suċċess bħala bajtu faqeħ ta' xedulu ta' ċeris iktar. Sewa wis. Bħala akwarium peress li huwa akwarium mhux kbir ħafna u għandek dal-ammonti kbar issa nistgħu ngħidu ta' ċeris. Il-filtration, fiex tikkonsisti ta' dal-akwarium? Bħala filtration bażikament nuża l-sponge filter għax huwa l-iktar filter huwa adattat għalihom għaliex ma jgħeddux minn ġol filter u ma jmutux. L-istess ħin il-filter huwa kulħadd jaf li jżomm il-bakterja miegħu u ċertu microorganisms li huma jiklu minnu. U tgħinna naqra l-biċċa tax-xogħol tas-cycling u tal-filtration bil-water changes, tagħmel water changes fih? Eżatt, water changing nipprova ma nimmissjaħiex darba fil-ġimgħa, nagħmel qisu nofs it-tank, nibda l-ilma minnu, ġifieri nuża l-ġifieri ħaf water change li nagħmel. Tlekkwarti minnu jkun ilma tax-xita, ġifieri li niġbru fit-tankijiet, u l-kwart lieħor nuża ilma tal-vit. Li nħallih joqgħod naqal għal ftit ħin kemm imurlu il-klorin minnu. Innu tajt ukoll li temperatura bħalissa f'dal-akwarium hija daqsxejn għolja edha xi 29 degrees. Li ċeris issa mhijiex taffettwhom, li l-pjanti taħseb illi il-pjanti li għandek hawnhekk ishom mosses jekk qed nara sew xi crypts edha issa taffettwhom naqra bħalissa temperatura? Bħala pjanti iva ġew tidher li huma fetwati naqa' żgħira ma bħala gambli laqgħax xejn xorta baqgħu faqsu b'ritmu maġġel ħafna, imma l-moses marru ħarira lura ftit imma ġifieri sakemm jerġa' joqgħod naqa' t-tempu. Bħala remsħuns u bebbux ieħor. Dawka qegħdin jagħmlu xogħolhom fis-setup tiegħek, jiġifieri meta tiegħu jieklu jiġu jieklu l-pija jew għalissa. Ma tantx innutajt hadd il-ħaġa. Bħala ikel ħeb, jekk iħallu xi ħaġa l-cherry shrimps awtomatikament tarhom ġejjin huma jkomplu jieklu li jkun għad fadal.
Plus u koll bħala hemm ġiex tipi ta' snails bħala fil-setup, hemm il-Remsford bħalma tara bħalissa u hemm in-Nertrite. In-Nertrite wieħed li ngħadda fil-akwarium jiġifieri dejjem ċar kristall qatt ma missejtu u ngħaddaftu dak l-akwarium. U r-Remsford jagħmlu ktar xogħol bħala cleaning bħala li l-fdalijiet ta' kelli jkun tfadal. Nixtieq nirringrazzja Mira lill-ETN tal-li joġbu jilqana u jispjegana naqra s-sistema tiegħu ta' gambli, kif iżhom il-gambli ċ-cherry shrimps. Hija sistema li easy għal bniedem li għadu jibda, ikollu akwarium li fuq skrivanija jew x'imkien fuq desk fejn tkun tista' tammira dawn il-krustaċej iżgħar. Fil-waqt li tagħmel setup bi pjanti li jfilku vera ftit dawl. U fl-istess ħin tibbridja dawn il-gambli. Ringrazzjak.